F'dan il-każ għal min ikollu bżonn pjan tal-ikel personali, għandna nutritionist anka a New Better Life bħala parti mit-tim. Mela, ħaniħu parir minn għanda ta' x'l-aħjar ħanikol jiena, mhux ġast bħala ikel għax dak nitkellmuh kemm il-darba jiena u inti, però anka fuq l-ammonti, għax altru bniedem jagħmel xogħol li mhux attiv, altru xogħol li inkollu jiċċaqlaq. Jista' jkun xogħol pereżempju illi jsir darbtejn fil-ġimgħa jew xogħol kuljum. Hemm ukoll il-fattur ta' kemm niżen, kemm għandi żmien, jekk il-ġeneru tiegħi hux mara jew raġel pereżempju, eċċetera. Mela hemm ħafna fatturi li ħajjiddettaw anka il-kwantità tal-ikel. Mela mhux sempliċement li ma ikel, għax hemm ikel li forsi li ma joġobnix, mela jekk jiena ma joġobnix il-ħut, ma rridx illi n-nutritionist tagħmel xi pjan tal-ikel bil-ħut. Mela jien ngħidilha I don't like fish, pereżempju. Apparti minn hekk, apparti l-kwantità, jista' jkun ukoll illi ikollok min ikun intolleranti jew allerġiku. Jiena pereżempju joġobni l-ħalib, però meta nieħdu ikun iżda ħanwellet. Ikun isu ġejrieħ nibda bil-blocked nose u ma sintomi kollha illi jiena intolleranti għal ħalib. Għal daqstant ħanajt l-nutritionist biex il-ħalib ma jkunx inkluż, eċċetera. Mela jkun pjan tal-ikel personali. Issa, biex ikun pjan tal-ikel tas-sew personali, jekk jiena m'għandix ċans insajjar, l-nutritionist importanti ngħidilha isma' I want quicker food, I do not have time to cook, eċċetera. Għala, għax minkejja li ovvjament meta ħansajru ħajkollna aktar għażliet, jeżistu ħafna għażliet fi-2023 ta' ikel naturali, ta' ikel ġenwin illi nistgħu nieħduh illi m'hemmx għalfejn jinvolvi ħafna tisjir. Number one hemm anke servizzi madwar il-pajjiż kollu illi jista' jġibidna ikel u mhux ieħor. Tajjeb, m'għandniex għalfejn nibqgħu bil-mentalità illi jekk ħanġib delivery irid inġib il-junk food. Tafu daqsew aktar minni. Tajjeb, number one. Jekk dejjem is-saħħa u l-fitness huwa priorità. Ejja ngħidwa kif inhi. Għax ovvjament dan l-ikel huwa aktar ġenwin, mhuwiex tal-mass production u għal daqstant huwa aktar ta' valur u aktar ħanuża l-kelma expensive, mhux ovvja waqt illi il-junk food isir bl-abbundanza tajjeb, bl-eżagerazzjoni u jistgħu jagħmlu ma nafx kemm minnu, ħafna minnu manufitturat fil-laboratorji. L-ikel ġenwin ikun ikel li għandu bżonn iż-żmien biex isir tajjeb u tajjeb kemm jista' jkun għall-bniedem għal daqstant bil-fors ikun aktar ta' valur. U hawn ħafna servizzi hawn Malta, aħna personalment insibu l-aħjar il-Plan H, illi daw ħajjippreparaw ħajjikkalkulaw u anke jagħmlu delivery tal-ikel id-dar jew l-uffiċċju li jkollkom bżonn insomma. Għal aktar informazzjoni intlobkom tfittxu lil Plan H Malta, nirrekomandawhom ħafna. Tajjeb, mela dika oħra nistgħu ndaħlu fir-rutina li jiena ħanipprepara jew ħanordna ikel illi naf illi ħajjejni issa fir-rutina l-ġdida tiegħi. Fir-rutina ġdida wkoll nixtieqek iddaħħal ħin ta' fix-xien ħatorqod fix-xien ħatqum. Jiġifieri, idealment aħna nkunu ipprogrammati għall-aħjar enerġija jsibu. Illi pereżempju bej wieħed u ieħor dejjem norqod bejn l-10 kwart. Pereżempju, jistgħu jkunu 9 kwart, il-11 kwart. Però huwa rekomandat li norqdu bejn 7 u 9 sigħat kuljum. U l-isba' waħda qedaw, jekk aħna nidraw norqdu bejn wieħed u ieħor kważi dejjem fl-istess ħin. U nqumu fl-istess ħin, issa biex nqumu fl-istess ħin din aktar faċli għal min speċjalment ħajerġa' jibda x-xogħol jew l-iskola, eċċetera. Għax bejn wieħed u ieħor isu dejjem l-istess ħinijiet ħanqumu. Però li għandna fil-kontroll tagħna mbagħad huwa fix norqdu. Jekk ħanidraw norqdu bejn fl-istess ħin u nqumu fl-istess ħin, isibu l-ġisem ikollu ħafna iktar enerġija minn qatt qabel. Ikun hemm min jgħidlek laqqas għandi bżonn alarm biex inqum tant drajt inqum waħdi, però importanti illi vera li tidrat u waħdek, però li tkun irqad u striħajt tajjeb. Dik hija fundamentali. Nixtieqek iddaħħal ukoll parti mir-rutina tiegħek illi l-ewwel ħaġa fil-għodu tajjeb minflok ma taqbad il-mobile. Għala kemm ironika qabli biex qed tara dal-video jista' jkun illi ma liqbad il-mobile tagħlek dal-video għal mod tal-kelma. Jiena ħadd ikbar il-mod ieħor. Ħanitolbok tipprova din u wara kif tmur biha, għax ħafna nies imorru tajjeb biha. L-ewwel ħaġa fil-għodu anke jekk ma tgħidhomx aħsibhom u rrepetihom. Għid pereżempju grazzi li rġajt qed nieħu nnifs, rġajt qomt fil-għodu, grazzi illi reġgħet telat ix-xemx, grazzi tar-raqda tajba li kelli, grazzi ta' kemm għandi sodda mħadda komda, grazzi illi għandi l-alarm biex iqajjimni ħalli żgur nasal il-xogħol fil-ħin. Grazzi għal fatt illi għandi karozza tistennini wara l-bib illi fi xi ħanidħol fiha ħanistart jew ħammur ix-xogħol. Grazzi għal fatt li għandi xogħol. Grazzi li għandi l-tal-familja, grazzi li għandi l-kolleg, eċċetera. Iktar ma taħseb f'affarijiet. U idealment aktar ma tgħidhom tajjeb, aktar ħadħossok tajba u tajjeb fil-għodu.
U minkejja li jiena wieħed li nemmen ħafna fix-xjenza u fuq dal affarijiet li ħansemmilek issa m'hemmx xjenzi ta' barra minn hawn dwarha, iva huwa stat ta' fatt illi meta bniedem iħoss il-gratitudni ħajjibda l-ġurnata verament mit-tajjeb u ma nafx iġġielek x'inti, ma inti ġġieli ħafna. Meta nibda l-ġurnata bit-tajjeb, l-affarijiet matul il-ġurnata fil-maġġoranza jmorru tajjeb ħafna wkoll. Waqt li isek jekk tibda fuq si negattiva jew taqbad teqret, isek ħassib raġunijiet għalfejn teqret iktar. Jekk qed tqum irrabjat ħassib iktar raġunijiet għalfejn tkun irrabjat. Waqt li l-gratitudni li tgħid grazzi tibdillek il-burdata, tibdillek kif inti qed tħossok miegħek innifsek u għal daqstant qisu moħħok isu ħajjiftaħlek daw l-idejat. Ħajibda jurik affarijiet ta' xiex inti għandek tkun grata u grat għalihom. Mela jek tibda ġota billi tgħid grazzi, normalment ħassib iktar raġunijiet biex toqgħod tgħid grazzi għalihom. Nitolbok tippruva għax jekk xejn ħadħossok tajjeb żgur. Dika number one. Jekk tixtieq